Waqt laqa mal-komunità Musulmana waqt ir-Ramadan, il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar il-laqa għolja li kien mistieden għaliha fi Franza dwar il-Libja. Fl-istess jum li kien għal din il-laqa fil-għaxija l-mexxej Laburista laqa lill-Komunità Musulmana fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun, fejn sostna li wara l-ftehim iffirmat bejn il-mexxejja Libjani sabiex fl-10 ta' Diċembru li ġej issir elezzjoni jittama li kulħadd iżomm mal-kelma li għaliha affirma. Waqt din il-laqa l-Prim Ministru ħal opportunità biex iwassal il-karbiet ta' bosta ħaddiema f'Malta li jaħdmu maċ-ċentru Iżlamiku bbażat fil-Libja li issa ilhom ix-xhur ma jirċievu paga. Hawnhekk l-Imam f'Malta Mohammed El Sadi irringrazzja mhux ftit lill-Prim Ministru li wassal it-tħassib tal-ħaddiema u qed ikun il-vuċi biex tiġi żblukkata s-sitwazzjoni. Il-Prim Ministru spjega wkoll li fi żmien meta hawn min qed iqanqal il-mibeda razzjali aħna lkoll għandna nirrispondu b'imħabba u rispett. U faħħar il-kwalitajiet tajbin tal-komunità Musulmana f'Malta li l-maġġor parti tagħha tħaddan il-valur tar-rispett. L-Imam irringrazzja lill-Prim Ministru u lill-Partit Laburista li dejjem urew rispett u tolleranza lejn il-komunità Musulmana f'pajjiżna.